عارفينا mulej għaliex tlifna id-dawletijek bil-faraġ tal-qlub henna lina u f'jismek eħlisna mil-sarat li ġarrabna fid-dnub tħallasni xomulej fuq li motti jien salħtiħat ħawlidek dajfin u naddafna midbajja taruħna sabiex nejxu għal dejjem safin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Ġbana hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija. Illum hija ġurnata ferjali imma nfakru żewġ affarijiet, nfakru l-5 dera tal-Madonna ġewwa Lourdes u llum hija wkoll it-tifkira ta' San Franġisku u Ġaċinta Marto dawk iż-żewġ titfal li kienu mistednejna d-deriet ta' Fatima. Illum taħbad data tal-mewt ta' Ġaċinta. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal ruħ Jane Kassar u Viktor Kurmi. Inti għaddejt minn fostna tagħmel il-ġejt u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ħares mulej lejn il-familja tiegħek u għamel li r-ruħ tagħna titħeġġeġ bix-xewqa tiegħek. Aħna u nitħażnu u nżommu l-qies fil-ħtiġijiet tal-ġisem. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għara mill-ktib tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej, bħalma x-xita u s-silġ jinżlu mis-smawijiet u ma jerġgħux lura mnejn ġew bla ma jsaqqu l-art, imma iġeluha tnissel u tnibbet u tagħti ż-żerrija l min jiżra u l-ħobs l min jiekol, hekk jiġri minn kelmti, hija toħroġ minn fommi u ma terġax lura vojta, imma tagħmel dak li jogħġob lili u ttemm dak li nkun batta tagħmel. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej jeħles lill-ġusti midwejjaq kollha tagħhom. Il-mulej jeħles lill-ġusti midwejjaq kollha tagħhom. X'għandru l-kobor tal-mulej miegħi ħanollu ismu flimkien, jinfittix lill-mulej u weġibni u minn kull biża' tiegħi ħelesni. Il-mulej jeħles lill-ġusti midwejjaq kollha tagħhom. Ħarsu leħ u jiddi bil-ferħ wiċċkom u ma jkollkomx għax tistħu. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej semu u midwejjaq tiegħu kollha ħelsu. Il-mulej jeħles lill-ġusti midwejjaq kollha tagħhom. Għajnejn il-mulej lejn il-ġusti u idneħ miftuħa għall-lajta tagħhom. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżina biex jeqret minn fuq l-art tifkirietom. Il-mulej jeħles lill-ġusti midwejjaq kollha tagħhom. Jgħidu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom, midwejjaq kollha tagħhom jeħlishom. Qrib il-mulej lejn dawk b'qalbhom maqsuma, jgħin lil dawk b'ruħhom mifnija.
المولاي يهلس للجستي مدوية كلها تخون. Gloria ut firli le Christu, Gloria ut firli le Christu. البنيدم مش بالخبز بس يعيش، إذا بكل كلمة اللي تخرج من فم الله. Gloria ut firli le Christu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Intom u titolbu toqgħodux tabalbu bħal pagani. Dan minn għalihom li aktar ma jgħidu aktar jinstemu. Tkunux bħalhom għax missierkom jaf teħtieġu qabel ma titolbu intom. Mela jitolbu hekk. Missierna li inti f'ismew wieħed, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritient kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma nafru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Għax jekk intom taħfru lil bnedmejn il-ħtijiet tagħhom, missierkom li hu fis-smawiet jaħfer lilkom ukoll. Imma jekk intom ma taħfrux lil bnedmejn il-ħtijiet tagħhom, anqas missierkom ma jaħfer lilkom il-ħtijiet tagħkom. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Kemm hi sabiħa l-kelma tagħna. Hija id-dawl għal ħajjitna. Hija l-konsolazzjoni tagħna. Hija sinjal tal-preżenza tagħna qrib tagħna. L-ewwel lezzjoni li smajna mill-profeta Eżajija hija l-konklużjoni tat-tieni Eżajija ngħidulu. Il-poplu tagħna kien fl-eżilju, il-bogħod minn pajjiżu. U l-profeta Eżajija iħabba din is-silta sabiħa. Bħalma x-xita u s-silt xinżlu mis-smewwiet u ma jerġgħux lura minn ġew bla ma jsaqqu l-art imma jġeluha tnissel u tnibbet, hekk jiġri minn kelmti. Ix-xita ma tinżilx għal xejn. Il-poplu li semma din il-kelma talla kellu jemmen li Alla ħajżomm kelmtu. Il-pjanijiet talla kultant ma nifhmuhomx imma jsiru. Kull ma għandna nittamaw fih, nistennew, nieħdu paċenzja. Alla jżomm kelmtu. X'konsolazzjoni kienet għal dawk in-nies, li għad jerġgħu lura lejn pajjiżhom. Is-silta tal-Vanġellu tal-lum San Mattew din is-silta hija meħuda minn dak li ngħidulu d-diskors tal-muntanja. Hawnhekk għandna qisu katekeżi tal-missierna. Fl-ewwel parti u fl-aħħar parti għandna żewġ tagħlimiet. Introduzzjoni għall-missierna. Isma' tqogħdux tabarbu fil-vojt, tagħmlux bħal pagani li jaħsbu li aktar ma jgħidu aktar ħajimpressjonaw lil Alla, mhux hekk. Imbagħad Ġesu jagħtina l-missierna. U fl-aħħar jgħidilna isma' aħfru jekk tridu li Alla jaħfer lilkom. Kulħadd irid il-maħfra imma taħkwes tal-maħfra jekk kien taħfer il-ħaddieħor. It-talba tal-missierna hija sabiħa ħafna. Għandna verżjoni oħra tal-missierna f'San Luqa imma l-liturġija għażlet din ta' San Mattew. It-talba tal-missierna fil-fost li nsaret tal-ewwel żminijiet
il-padri kienu jgħalmu għal-nies, jikkommentaw għal-nies, speċjalment il-katekumeni. Tajjeb, jagħmlu spjegazzjoni tal-missiena. Għandna ħafna spjegazzjonijiet tal-missiena, Tertuljanu, Ċiprijanu, Sant Kristejn u oħrajn. Jagħmlu kommentarju, spjegazzjoni tal-missiena. L-ewwel wieħed li tagħna l-missiena bil-Latin kien Tertuljan. Tajjeb, talba sabiħa ħafna. Ħanejt kelma waħda biss fuqha. Ġesu qed jagħtina din talba sabiħa u qed biblista kbir Joachim Jeremias jgħid Ġesu għallem il-missiena lid-disċiepli biex jibdew jgħiduha flok ix-xema Iżrael. Il-poplu ludi fl-Antik Testament, tal-Antik Testament u anke fi żmien Ġesu kienu jgħidu x-xema isma' Iżrael mill-Ktieb ta' Deuteronomju kapitlu 6. Talba li jgħidu l-lud kuljum diversi drabi. Isma' Iżrael, il-mulej Alla tiegħek Alla wieħed hu. Ħobb mela lill-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'saħħtek kollha. U dan il-Biblista jgħid Ġesu għallem il-missiena lid-disċiepli biex tieħu post din ix-xema Iżrael. Meta Ġesu qed jgħallimna l-missiena qed jgħidilna ħaġa tal-ġen, tal-ħaġel. L-ewwel nett qed jindirizza lill-missien. Mela meta qed innejdu l-missiena qed nippreżentaw lilna nfusna quddiem Alla imseħbin ma' Ġesu. Il-missien huwa missien Ġesu huwa missiena. Aħna familja waħda. Qed ngħidu li m'iniex waħdi ma nistax nitlob waħdi, nitolbu flimkien bħala komunità, bħala knisja, bħala l-poplu t'Alla. Jitqaddes ismu, tiġi saltat. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. X'qed jgħidilna hawnhekk Ġesu? Fit-tagħlim tal-Knisja, ħobżna ma tfissirx biss il-ħobż materjali li għandna bżonn. Il-missirijiet tal-Knisja jgħidu li dak ifisser ukoll l-Ewkaristija għatina l-ħobża ta' kuljum. U għaliex ta' kuljum? Aħna niġu l-quddiesa kuljum. Biex nirċievu l-ħobża ta' kuljum biex nerfgħu ta' kuljum is-salib tagħna. Jekk xi ħadd irid jiġi warajja għandu jerfa' salibu kuljum u jimxi warajja. Alla jagħtina l-ħobż kuljum biex nerfgħu kuljum is-salib tagħna. Luteru li kien Protestant jgħid meta ngħidu ħobżna ta' kuljum agħtina llum qegħdin nitolbu wkoll għal vokazzjonijiet. Għaliex? Għax jekk ikollna l-qassisejn, ikollna l-Ewkaristija. Qegħdin nitolbu għal ħobż materjali, qegħdin nitolbu għall ewkaristija għal ħobż spiritwali, għal kelma t'Alla u għal saċerdoti. Ħanieqaf hawnhekk. Kif qed illum qegħdin niċċelebraw il-5 dera tal-Madonna ġewwa Lourdes, dakinhar kien hemm xi 30 ruħ. Imma l-aħbarijiet diġà kienu bdew jixtardu fl-dħula fil-qrib. U bħallhom il-Madonna qalmet lil Bernadette talba. Imma dit talba baqgħet sigreta. Bernadette qalet li baqgħet tgħidha ħajjitha kollha dit talba. Imma qatt ma qaltilna xi ngħid. Kif qed illum ukoll niċċelebraw il-San Franġisku u Ġaċinta Marto. Dawk iż-żewġ tfal flimkien ma' Luċija li kienu fid-deri ta' Fatima fl-1917. Ġaċinta mietet bħallum fl-20 ta' Frar tal-1920. Franġisku miet qabel fl-1917. Kienu kanonizzati mill-Papa Franġisku fl-1917 fit-13 ta' Mejju tal-1917. Nitolbu dawn qaddisejn li tant ħabbew lill-Madonna li rċevew dawn is-sejħat
biex ikablu fina l-imħabba lejn Omna Marija. U tiegħeżjes il-mulej Ġesu qalilna li l-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, imma b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Nitolbu lill-Missier reħniena biex aħna nilqgħu id-don tal-kelma li titħabbrilna ħasseħ fina r-rieda tiegħu u ngħidu: Missier, ikun li trid int. Missier, ikun li trid int. Għall-Ministri tal-Kelma biex jagħmlu ħidma ta' katekeżi li twassal għaċ-ċelebrazzjoni bil-fidi tas-sagramenti nitolbu. Għall-bnedmin kollha biex iwarbu l-vjolenza u japprezzaw u jgħixu id-don tal-maħfra nitolbu. Għal kull min hu imtaqqal mill-problemi tal-ħajja biex isib kuraġġ u faraġġ fil-kelma setana tiegħek nitolbu. Għalina l-koll biex nitalmu li t-talb ma jfissirx li nfittxu lilek meta niġu bżonnok, imma fuq kollox biex nirringrazzjawk u nfaħruk nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll biex dan iż-żmien sabiħ tar-Randan niskopru l-sbuħija tal-kelma tiegħek u niskopru l-sbuħija tat-talb nitolbu. Nitolbu wkoll għal dawk kollha li qalulna biex nitolbu għalihom, nitolbu b'mod speċjali għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, għal dawk li għaddejjin minn momenti diffiċli fil-ħajja biex ma jaqtgħux qalbhom mimma jafdaw fik nitolbu. Nitolbu wkoll għas-saċerdoti li f'dawn il-ġranet tar-Randan iwasslu l-kelma tagħna fl-eżerċizzi u nitolbu għall-insara tagħna biex jiftħu qalbhom għal din il-kelma nitolbu. Nitolbuk mulej biex tagħtina xita fejjieda f'waqta ħalli għadna ma ċaħħadniex mill-frott tagħha u nitolbuk mulej tagħtina l-paċi, għatina l-paċi tiegħek kemm għandna bżonn il-paċi fid-dinja. Gwerra l-hawn, ġlied lem, nuqqas ta' ftehim, anke fil-familji tagħna kultant. Mulej għatina l-paċi tiegħek nitolbu. U Alla missierna, isma'na meta nsejħulek, aħfrilna dnubietna u ħarisna fl-imħabba ta' wliet is-saltna tiegħek bi Kristu Siedna. Għax mitrab jien knisjiet, imma inti tħobni u għalija int miet. Taħt is-salib nista' biss jien nistħar tiegħek jien ħolni kemm Kud li bidejja nitħolbok misli din qalbi, inħobbok imla din ħajti mulejja tiegħek jien ħolni kemm jien. Tarkob tejja nħares lejk o Ġesu. Nilma kem jien ċkejken mingħajr saħħa xejn. X'nista' nofrilek u din ħajti mulej tiegħek jien ħolni kemm jien. Ħudni bidejja nitħolbok misli din qalbi, inħobbok imla din ħajti mulejja tiegħek jien ħolni kemm jien.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla ħalliq li tista' kollox. Ilqa' dawn l-offerti li ġibna quddiemek mill-frott li inti nnifsek tajtna fit-tjubitek. Int li provdejthomna bħala għajnuna fil-ħtiġijiet tagħna ta' din il-ħajja, fil-ħnina tiegħek għamel li jista' jinbidlu f'għajnuna għalina għal ħajja ta' dejjem. Bi Kristu Siedna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax int ta' kull sena lil fedilja tiegħek jogħġbok tagħtihom li jitnatfu f'ruħhom u jistennew bil-ferħ il-misteru tal-Għid biex b'ħeġġa akbar jagħtu qima lilek kif inhu dmirhom jgħixu aħjar is-sagramenti li bihom twildu mill-ġdejd u hekk jitwasslu għal milja tal-grazzja ta' wliedek. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni, mad-dominazzjonijiet, mal-tajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex midaj ħibati ħajr ħobs, rat l-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li tlaħaq il-kalċi reġa' rat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja għax bis-salib u l-qawmien tiegħek inti fdejna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Jane Kassar u Viktor Kurmi li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawwa l-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Giuseppe, ma' San George Preka, ma' San Franġisku u Ġaċinta Marto, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha
li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk, insebbħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Illum ħanejdu t-talba li smajna fil-Vanġiel. Kollha kemm aħna nafuha. Ejja nitgħallmu ngħiduha bil-qalb u nifhmu x'aħna ngħidu. Dit-talba lill-Missier flimkien ma' Ġesu. Ngħidu flimkien. Missierna li inti f'ismek wieħed, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma nafru lil min ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħallsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi la tħarrix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Mulej Ġesu Kristu, bil-ħidma tal-Ispiritu Santu id-dinja dan il-ġisem u d-dem għad-tistijek. Eħlisna metijiet kollha u minn kull ħażna. Sommi lejn il-kmandamenti tiegħek. Tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħaresni għal-ħajja. poplu tiegħi, ħejli fiex ħadd jinqastek jinħab. Għalik jien ġejt imsħallak, dur lejja mill-ġdid qalbek sob jinħab. Il-leġi tuħriġtek u sħalabħajtek, fid-desert bil-manna jina tmajtek, għal-mewt jikun dannajtni, ma sħalik inti
għastek jina. Jien ġejt imsħalla, dur lejja mill-ġdid, għalbek sobjina. Kellek bżon xi ħaġa u ċħattilek, għalija kont tibni u jien missierek. Bil-ħanezza ftak li ġenbi, lejlet ħajtek l-aħħar tarda denni. Poplu tiegħi, ejdli fiex ħadd inqastek jiena. Għalik jien ġejt nisħalla, dur lejja mill-ġdid, lek sobjina. Ejnu bil-bifa bħala ringrazzjament wara qalbi ngħidu flimkien, nadorawk o Ġesu imberkuk, nadorawk o Ġesu imberkuk, nadorawk o Ġesu imberkuk, nitolbu. Bis-saħħa tal-misterji qaddisa li bihom tqalbilna, rażżan fina mulej il-ġibdiet tal-art u għallimna nħobbu l-ħwejjex tas-sema. Bi Kristu siedna ħanejdu it-tlieta Avamarijiet lill-Madonna li hija talba stess minn dan is-santwarju. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imberek inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, il-murej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Wieqfa kienet imbikkiha, l-om ħdejn bina fid-battiha, fuq salib il-dren. Ta' din l-om il-qalb maqsuma, f'dak li mrar blu ġieħ mitmuha, nifet sejf